F'attività biex tfakkar l-20 anniversarju tal-Fondazzjoni Alfred Mizzi, iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Julian Sammut ħabbar li b'kollox ingħataw aktar minn 2 miljun euro dawn l-aħħar 4 snin biss għal diversi għaqdiet tal-karità. Il-Fondazzjoni hija involuta f'diversi soup kitchens li jinkludu Dar Papa Franġisku, inizjattiva bisħab ma' Caritas Malta u l-Gvern, u l-Kċina ta' Marta li bdiet bħala ikliet ta' solidarjetà waqt il-pandemija tal-Covid bl-appoġġ ta' għexieren ta' volontiera. Anki ieħor li jaħdem ngħidulu Dark Kitchen, għax mhux in-nies imorru hemm jillestu l-ikel u da jitqassam Malta kollha. Kċina ta' Marta fid-djar fejn bżonn fid-djakonija. Food Bank, il-Food Bank Lifeline dak kan nissupportjaw ħafna aħna. Dik tat 400 pereżempju food family hamper fil-ġimgħa. Jum il-mirit nagħmlu ikla tal-Arċisqof fil-Kurja. Xi 500 ruħ. Tara dawk in-nies kollha jieklu, jieħdu gospel, jikkantaw għax ikun hemm dak is-sodisfazzjon. Meta tara nies nieħdu pjaċir bessima u taħseb li daw ħafna minnhom kieku qegħdin waħedhom id-dar. L-Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna qal li the Alf Mizzi Foundation huwa ta' eżempju għal oħrajn. Jiena xhud dirett tal-għajnuna li tirċievi l-Knisja l-Caritas, anke l-ikla li ssir fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Miliet, imma rrid nikonoxxi wkoll ix-xogħol li jsir fir-restawl tal-patrimonju kulturali tagħna li ħafna minnhom jinsab ukoll fil-knejjes, u rrid nammetti wkoll li x-xogħol li jsir għall-ambjent huwa wkoll garanzija tal-kwalità tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. Il-Fondazzjoni hija involuta wkoll fost l-oħrajn mal-programm Tbissima. Organizzazzjoni mmexxija mill-President Emeritus Mary Louise Colleiro li tagħti għajnuna lil tfal li ġejjin minn sfond soċjali diffiċli. Żibel Coast is Clear li ħabirku biex natfu l-ambjent u l-finanzjament tal-Kamra l-ġdida tal-Arazzi li se tifforma parti mill-Mużew il-ġdid fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Intqal iċ-Ċentru Komunitarju tal-Caritas ħabb mill-aktar avvanzat li kien ħsieb il-President Emeritus George Abela u l-infetaħ fl-2021 huwa l-akbar investiment li qatt sar mill-Fondazzjoni u jassisti madwar 2000 ruħ fis-sena. Il-Fondazzjoni hija wkoll sostenitur ewlieni tal-Food Bank Lifeline, l-akbar bank tal-ikel f'Malta.